2 ta' Novembru, tifkira solenni tal-fidili mejtin kollha. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 6, versi minn 37 sa 40. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: daw kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċiex il-barra, għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni. Issa ir-rieda ta' min batni hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri, li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem, u jiena inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej, tifħili lek Kristu. X'inhi il-ħajja? Skur li Ġesu rid ifisser b'mod ċar li hi aktar minn sempliċement eżistenza fiżika. Il-ħajja li jirreferi għaliha Ġesu hi faqda ma' Alla, l-awtur ta' din l-istess ħajja. Wieħed ikun qed jgħix tassew jekk jgħix f'relazzjoni ma' Alla l-ħaj, relazzjoni ta' fiduċja, ta' mħabba u ta' obbedjenza. Dan u dak il-Ġesu jagħmel possibbli. Relazzjoni ta' mħabba ma' Alla li ħalaqna biex ngħixu fl-imħabba miegħu. Ħadd ma jista' jidħol f'din it-tip ta' relazzjoni u ta' ħajja jekk mhux permezz ta' Ġesu. Hi relazzjoni li sseħħ kif ngħidu f'waħda mit-talbiet tal-Qudiesa bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Inti sodisfatt mis-sempliċi eżistenza fiżika jew taspira u tixxenna għal ħajja vera? Ġesu jagħmel 3 stqarrijiet. L-ewwel huwa joffri lilu nnifsu bħala ikel spiritwali li jipproduċi il-vera ħajja t'Alla fina, b'referenza għal preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija li jgħixna mhux biss għal din il-ħajja imma li bih ngħixu għal ħajja fl-eternità. It-tieni, Ġesu iwiet relazzjoni li ma tispiċċax u ħelsien mill-biża' li tista' tiġi minsi jew maqtuħ minn Alla. It-tielet, Ġesu joffrilna t-tama li naqsmu miegħu fil-qawmien tiegħu. Dawk li jilqgħu lil Ġesu bħala sidhom, il-mulej u s-Salvatur ikunu mqajma għal ħajja immortali miegħu meta hu jerġa' jiġi fl-aħħar jum. U int, qed tgħix il-ħajja li Ġesu joffrilna li taf li se twasslek għal qawmien mill-mewt u l-ħajja ta' bla tmien fit-tgawgija tal-ġenna fi żmien li ġej? Kemm u kif qed tirsisti għaliha? Mulej Ġesu, il-mewt tiegħek ġabitilna l-ħajja u t-tama fejn qabel kien hemm biss id-disperazzjoni u t-telfin. Għatini it-tama ċerta tal-ħajja ta' dejjem u tal-ferħ li jiġi mill-arfin tal-imħabba bla qies li biha tħobbni. Għażiża Marija, għallimni inħalli lill-Alla ikabbarli il-fidi u l-ubbidjenza lejh, ħalli nwettaq ir-rieda tal-missier tas-sema bħalma int ma wettaqta f'fedeltà faqda ma' ibnek u mad-dixxipli tiegħu sal-aħħar. Amen.